Nhar l-erba' se ssir elezzjoni oħra li fiha Simon Busuttil li jrid iġib 66% tal-voti biex ikun iddikjarat kap tal-Partit Nazzjonalista. Fl-elezzjoni tal-bieraħ, Simon Busuttil kiseb ftit aktar minn 50% tal-voti, segwit minn Mario De Marco li wara li kiseb 38% tal-voti mixħuta irtira mit-tellieqa. Bħalu għamel Francis Zamid Demek li kiseb 6% tal-voti waqt li l-kandidat li ieħor Raymond Buġija Safa eliminat wara li kiseb ftit aktar minn 5% tal-voti. Francis Zamid Demek u Mario De Marco ħabbru li kienu ser jikkonċedu u ma kienu ser jikkontestaw it-tieni votazzjoni ta' nhar l-erba'. B'hekk se jkun Simon Busuttil waħdu l-uniku kandidat għal-kap tal-Partit Nazzjonalista. L-elezzjoni għal-ħatra ta' kap saret waqt seduta straordinarja tal-Kunsill Ġenerali. B'kollox kien hemm 913 il-kunsiller irreġistrati li 12 minnhom ma ġabrux id-dokument tal-vot u għalhekk kien hemm 901 kunsilliera li kellhom id-dritt tal-vot.